Il-konsumatur għandu jkun edukat minn xkunidu fuq id-drittijiet u l-obbligi tiegħu u l-edukazzjoni tal-konsumatur għandu jkun proċess kontinwu matul il-fażijiet tal-ħajja. Hekk saħqet il-Ministru għad-Dialogu Soċjali, Affarijiet tal-Konsumatur u Libertajiet Ċivili Helena Dalli meta indirizzat konferenza dwar id-drittijiet tal-konsumatur u s-sigurtà fl-ikel. Il-Ministru Dalli qalet li l-Unjoni Ewropea qed taħdem u tniedi direttivi sabiex l-informazzjoni nutrittiva u l-kontenut ta' kull prodott ikunu ċari u preċiżi. Dan bilan li l-konsumatur ikun konxju ta' dak li qed jiekol u bekk ikun jista' jżomm dieta bilanċjata. Il-Ministru saħqet li l-edukazzjoni dwar id-drittijiet tal-konsumatur għandha tingħata importanza f'kull fażi tal-ħajja. Il-konsumatur għandu jkun edukat ukoll dwar kif isir ix-xiri mod responsabbli fejn jaraf il-benefiċċji u l-iżvantaġġi għal saħħtu u l-ambjent li jgħix fih. Dan jott ukoll fil-każ ta' prodotti mill-internet u l-użu tal-internet banking. L-edukazzjoni għandha twassal biex il-konsumatur ikun kapaċi jqabbel prezzijiet, jevalwa l-kwalità tal-prodott jew servizz u li jkun kapaċi jagħmel budget għax-xiri. Il-konferenza kienet organizzata mill-Assoċjazzjoni tad-Drittijiet tal-Konsumatur flimkien mal-Ambaxxata tal-Irlanda f'Malta.